Sa frar li ġej il-Gvern mistenni jkollu analiżi teknika tal-istrutturi tal-Isptar Mater Dei kollu kemm hu. Din l-analiżi ser issir mill-kumpanija ERAP, waħda mill-ikbar kumpaniji tal-inġinerija fid-dinja. ERAP ingħatat dan l-inkarigu wara li sar magħruf illi l-kolonni tal-emerġenza ma kinux b'saħħithom biżżejjed u l-ewwel testijiet jikkonfermaw dak illi rriżulta lill-awtoritajiet Maltin. Tajb li ngħid li jidher ċar li l-assessment tal-Gvern inizjali li ma stajniex nibnaw aktar solari fuq din il-binja issa sakemm ma tiġix imsaħħa b'mod permanenti kienet waħda korretta u deċiżjoni wkoll għaqlija. Il-priorità hija l-emerġenza. Iżda la darba t-testijiet jibdew ser isiru mal-Isptar kollu u mhux ser ikunu limitati biss għall-kolonni. Is-sampli se jittieħdu mhux biss fil-kolonni ma fl-istrutturi kollha biex ngħid hekk, kif ukoll se jsiru wkoll dak li jgħidulhom seismic studies biex jaraw is-saħħa tal-bini f'każ li jkun hemm xi tip ta' terremoti u problemi oħrajn. Il-Ministru Mizzi fakkar kif l-emerġenza diġà ttieħdu miżuri sabiex tkun imħarsa s-sigurtà tal-pazjenti. Nerġa' nirrinforza il-messaġġ tagħna li aħna ħadna l-miżuri kollha neċessarji biex nimmitigaw il-problemi li kien hemm. Huwa mistenni li fi żmien li ġej ikun avvanza sew il-proċess sabiex jibda x-xogħol fuq iż-żewġ swali ppjanati u li issa ser jinbnew fuq art identifikata ftit tal-ġimgħat ilu bis-swit l-emerġenza. Diġà kellna taħdidiet mal-MEPA, kellna taħdidiet mad-Dipartiment tal-Kuntratti minħabba tender li diġà ġie awarded, kellna taħdidiet ukoll mad-Dipartiment tal-Fondi Ewropej biex nassiguraw li l-fondi ma jintilfux